F'pajjiżna is-soċjetà u l-ekonomija ma jeffordjawx iż-żieda fil-prezz għall-akkomodazzjoni. Teħtieġ azzjoni b'saħħitha u immedjata fuq id-diversi fatturi li qed jikkontribwixxu għas-sitwazzjoni preżenti sabiex tiġi salvagwardjata il-kwalità tal-ħajja u tkabbir sostenibbli f'Malta. Dan qalitu l-Kamra tal-Kummerċ aktar kmieni din il-ġimgħa. Kif pajjiżna qed jaffaċċja l-akbar kriżi fil-housing fl-aħħar żmien, il-Kamra tal-Kummerċ appellat lill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex tagħti direzzjoni ċara biex tiġi żgurata provvista ta' housing affordabbli u permanenti. Il-Kamra komplet tgħid li bekk biss jistgħu jiġu indirizzati il-bżonnijiet immedjati u dawk tal-futur qrib. Il-Kamra tal-Kummerċ kienet qed tirreaġixxi għal white paper li pubblika l-Gvern ftit ta' xhur ilu dwar il-kiri li tidher li ma tagħti l-ebda soluzzjoni għal problemi eżistenti fil-qasam tal-housing. L-istqarrija ta' din Kamra tgħid li l-status quo fil-qasam tal-kiri tal-privat m'għadux sostenibbli u kritikat il-white paper li skonti naqset li tipprovdi soluzzjonijiet konkreti u fit-tul li ta' bilħaq jelbu l-isfidi tal-pajjiż f'dan il-qasam.